pjaċir tagħna li nilqgħukom għal dan l-AGM imma fl-istess ħin ukoll sejrin nieħdu l-opportunità wkoll sabiex nitkellmu fuq xi ħaġa importanti ħafna. It-twelid tat-tarbija, il-ħajja, qegħdin niċċelebraw jum il-ħajja u naħseb illi tajjeb ukoll illi bħala dar Giuseppa De Bono kif għadha kemm semmiet Marja ukoll inħarsu lejn dana aspett interessanti ħafna, aspett illi wara kollox il-ħajja hija dak illi qed tagħmel id-dinja. Ħafna drabi aħna forsi wkoll nagħtu importanza lil dan il-valura li xi ħaġa li forsi meta titwilet tarbija ngħidu kemm sabiħa l-ħajja, meta xi ħadd nitilfu lil xi ħadd speċi wkoll nerġgħu niftakru fil-ħajja, però il-ħajja hija kull nifs illi nieħduha prosit tassew lil Dar Giuseppa De Bono, lil board ta' Dar Giuseppa De Bono, illi ta' kull sena jaħseb sabiex niċċelebraw jum il-ħajja. Dana il-jum li huwa importanti, jum li kif semmejna il-kol kemm aħna qegħdin ngħixuh u forsi wkoll neħduh f'organit. Però din id-darba kif semmit Marja nixtieq ukoll illi tkun xi ħaġa illi l-importanza anke tas-smieħ tal-kelma t'Alla għaliex kollox jitlaq mill-kelma t'Alla. U ser ikollna magħna esperti f'dan il-qasam għandna lil Monsignor Arċiprid Joseph Sultana li ser jitkellem propju dwar bin Sirak dik il-silta sabiħa u interessanti li permezz tagħha aħna sejrin nifhmu iktar x'rid jgħid Alla permezz tal-kelma tiegħu fejn jidħol dan il-ħsieb propju ta' dina il-konferenza li qegħdin nagħmlu llum. Imbagħad ħajkonna magħna wkoll il-Prof. Gian Kallejaġus illi wkoll sejra titkellem dwar il-valur tal-ħajja mill-konċepiment sa meta l-om teħles il-proċess li jgħaddi u kemm hu sabiħ illi wkoll l-om u flimkien mal-familja jgħixu dan il-mument sabiħ. Nistieden il-Monsignor Arċiprid sabiex jagħtina l-ewwel taħdita illi propju se jirrappreżentanna il-Bin Sirak fil-qofol ta' din it-taħdita ta' formazzjoni kollox tnejn wieħed il-maqlub tal-ieħor. L-informazzjoni sejjer nagħti minn żewġ aspetti. L-ewwel sejjer nagħti introduzzjoni qasira fuq dan il-ktieb ta' Bin Sirak illi forsi ftit li xejn nafu dal-ktieb x'jista' joffrilna. U mbagħad eventwalment dawn iż-żewġ tifruż eżattament il-vers 24 u 25 tal-kapitlu 42. Kollox tnejn wieħed il-maqlub tal-ieħor u m'għamel xejn bin-nieqes. Wieħed isaħħaħ it-tajjeb tal-ieħor u min se jixba' iħares lejn sebħu. L-ewwel nett irrid nagħmel premessa illi l-antropoloġija biblika, jiġifieri dak illi l-Iskrittura toffrilna fuq il-bniedem, l-erf tal-Iskrittura fuq il-bniedem nistgħu ngħidu li jinsibuh primarjament fl-ewwel kotba tal-Iskrittura, dik li huma msejħa it-Torah jew il-liġi. U eventwalment kotba oħra bħalma huma dawk profetiċi tal-profeti u eventwalment anke dawk tal-erf fosthom il-ktieb ta' Bin Sirak li jagħmel parti minnhom, dawn huma biex ngħidu hekk kummentarji ta' dik li hija l-qalba tal-Iskrittura l-udija kollha tat-Testament il-Qadim, l-ewwel 5 kotba. U allura l-antropoloġija biblika insibuha kkonċentrata partikolarment fil-ktieb tal-Ġenesi, fejn hemmhekk aħna nsibu żewġ rakkonti tal-ħolqien tal-bniedem. Għandna l-ewwel kapitlu sewwa fejn hemmhekk għandna ir-rakkont imsejjaħ Eloista, imbagħad għandna it-tieni rakkont fil-kapitlu 2, it-tieni kapitlu ir-rakkont Jawista. Żewġ rakkonti tal-ħolqien tal-bniedem. Partikolarment l-ewwel wieħed jenfasizza l-fatt
illi r-raġel mara min natura tagħhom huma ġbija ta' Alla. Waqt li t-tieni rakkont jenfasizza aktar il-komplementarjetà bejn ir-raġel u l-mara. U fil-fatt din is-silta ta' Ben Sirach hija aktar ikkonċentrata fuq it-tieni rakkont tal-ħolqien tal-bniedem. Forsi dak illi aħna l-aktar mitħla tiegħu fejn l-ewwel Alla ħara ir-raġel u minħabba is-solitudni oriġinarja tiegħu jagħtih is-sieħba li tikkomplementah u allura eventwalment Alla joħloq il-mara. Il-ktieb ta' Ben Sirach qegħdin nitkellmu fuq ktieb deuterokanoniku. Ħanfisser, jiġifieri huwa wieħed minn dawk il-kotba illi mhumiex aċċettati mill-poplu Ludi. U eventwalment mhumiex aċċettati mill-Knejjes tar-Riforma. Tafu intom illi f'ċertu mument il-Knisja u l-komunità tad-dixxiepli Kristjani jiġu mkeċċija mis-sinagogi. Il-ktieb tal-Atti tal-Apostli jgħidilna b'mod ċar illi fil-bidu kienu jiffrekwentaw is-sinagoga bħala post ta' talb u post ta' predikazzjoni imma eventwalment ġew imkeċċija. Anke Ġesu innifsu fil-Vanġeli għada stess jissemma li kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom. Għaliex eventwalment ġew imkeċċija. U wara li ġew imkeċċija il-Lud biex jiddistingwu ruħhom mill-Kristjani illi kienu fil-maġġor parti fil-bidu anke Lud, iddeċidew illi inaqsu il-kotba li huma kienu jaċċettaw bħala li huma isperati. U l-prinċipju li mxew fuq huwa naċċettaw biss il-kotba li għandna l-verżjoni bil-Ludi. Dawk li huma miktubin bil-Griek u allura huma riċenti għax il-lingwa Griega affermat ruħha fil-kultura mal-wasla ta' Alessandru l-Kbir l-aħħar 3 sekli qabel Kristu, dawk eskludewhom. U allura llum il-ġurnata l-ktieb ta' Ben Sirach minkejja li huwa patrimonju Ludi madana kollu ma nsibuhx fil-Bibla Ludija. U eventwalment lanqas il-Protestanti kif semmejt ma jaċċettaw għax imbagħad Luteru meta inferet mill-Knisja ta' Ruma għamel ukoll dan il-pass, segwa il-kanoni qasir tal-iskrittura Ludija. U allura dan huwa ktieb deuterokanoniku. Hawn min jirreferi għalih anke bħala l-ktieb ekklesjastiku. Huwa pjuttost ktieb riċenti illi nkiteb fl-aħħar 2 sekli qabel Kristu. Nikkalkulaw illi inkiteb lejn is-sena 120 qabel Kristu. U allura it-test li aħna għandna almenu sa ftit snilu kien it-test biss bil-Grek. Imma mbagħad fis-sena 1897 ġewwa sinagoga tal-Kajr fl-Eġittu instab rotolu ta' dan il-ktieb li huwa tad-9 u tal-10 seklu bil-Ludi. Dan qed ngħidu fl-1897. U allura nħolqot id-diffikultà dak li jinstab huwa traduzzjoni ta' dak li kellna bil-Grek, jew inkella l-Grek li kellna huwa it-traduzzjoni ta' dan il-Ludi, bil-konsegwenza li dak li nstab huwa il-Ludi oriġinali. U din l-enigma ġiet solvuta eventwalment meta f'nofs is-seklu ieħor instabu l-famużi Dead Sea Scrolls ġewwa Qumran fid-deżert tal-Ludija fejn hemmhekk instab framment li jikkonferma li t-test li kien instab sewwa fis-sinagoga tal-Kajr kien test oriġinali Ludi. Minn allura dan il-ktieb kontrarjament għal kif kienu jaħsbu ħafna inkiteb oriġinarjament fil-Ludi, ġie tradott fil-Grek, imma ġala darba din f'mument fejn il-lingwa Griega kienet il-lingwa tal-kultura intilfet il-verżjoni
Ludija u baqa biss dak Grieg. It-test ludi li nstab huwa 2/3 tal-ktieb bil-Grieg li għandna llum. Ovvjament aħna llum fil-Bibja tagħna insibu il-verżjoni sewwa bil-Grieg, ovvjament tradotta fil-lingwa tagħna Maltija, għaliex aħna nqisu li dik hija il-verżjoni li hija ispirata. Għalfejn qed ngħid dan, għaliex dan iwassalna biex nifhmu għalfejn inġabar dan il-ktieb ta' Ben Sirach fi żmien ta' tranzizzjoni kbira, tranzizzjoni kulturali, fejn il-poplu ludi għaraf illi kien mument illi jew kellhom jaġġornaw il-kategoriji filosofiċi u teoloġiċi tagħhom skont il-filosofija Griega, jew inkella kienu sejrejn jintilfu fix-xejn, kienu sejrejn jiġu emarġinati. Għaldaqstant, is-Siraċide, il-ktieb ta' Ben Sirach, jieħu il-ktieb tat-Torah, il-kodba tat-Torah, illi fihom it-tarif li għandna, l-erf li għandna huwa aktar erf illi ġie rivelat aktar milli ġej mill-esperjenza. Sabiex, imbagħad dal-awtur ta' Ben Sirach jgħaddi dan kollu mill-passatur tal-esperjenza umana. Għaldaqstant ma tibqax biss sempliċement Alla li jkellem lil bniedem, imma anke wkoll lil bniedem li jikkonferma li dak li Alla qallu dan huwa f'armonija sħiħa mal-istess raġuni tiegħu. Mhux tal-li Alla mhux qed jimponi, imma tal-li qed jesponi dak li hemm miktub fil-qalb tal-bniedem. U għalhekk il-lingwaġġ tal-ktieb ta' Ben Sirach huwa lingwaġġ li mhuwiex lingwaġġ ta' xi filosofija jew xi teoloġija astratta, ma pjuttost riflessjoni fuq l-istorja tal-poplu ta' Iżrael bil-personaġġi storiċi kollha tagħha u fuq kollox riflessjoni fuq il-ħolqien. Kiekollna noħolqu kuntrast bejn dan il-ktieb ta' Ben Sirach u ktieb ieħor illi insibu fil-kotba tal-erf huwa l-ktieb tal-Kohelet, illi l-ktieb tal-Kohelet jidħol aktar fid-dialogu mal-Elleniżmu ta' żmienu u mal-filosofija pagana, mentri dan il-ktieb ta' Ben Sirach jibqa' affukat fuq it-tradizzjoni tal-fidej u dan jagħmlu sabiex jiddefendi dan il-kontenut tal-fidej mill-bidla illi kienet għaddejja, bidla kulturali qawwija. U allura dan il-ktieb joffri stimolu biex jikkonserva it-tradizzjoni tal-poplu ludej imma fl-istess waqt ikompli jaġġornaha fid-dawl ta' dan il-moviment tal-erf illi kien iffavorit mill-kultura Griega. Fost l-oħrajn dan il-ktieb għandu antropoloġija raffinata li titlaq minn testi oħra tat-Testament il-Qadejm, partikolarment kif semmejt mill-ktieb tal-Ġenesi, u nistgħu ngħidu li l-istil ta' Ben Sirach huwa eżeġeżi vera u propja fuq kotba oħra tal-iskrittura. Huwa utli biex nifhmu l-mod kif kienet tiġi kommentata l-iskrittura f'dan il-perjodu. Dik kienet xi ħaġa ġenerali fuq il-ktieb ta' Ben Sirach sabiex ninkwadraw ruħna fis-silta. Issa din is-silta illi aħna għandna mill-kapitlu 42 hija meħuda minn sezzjoni li matula l-awtur jitkellem fuq il-glorja ta' Alla li jilmaħa riflessa fin-natura u fl-istorja tal-poplu ludej. Ben Sirach jiddedika l-attenzjoni kollha tiegħu fuq l-opra ta' Alla li huwa jilmaħ f'għajnejh, imma mhux tant bl-għajnejn tal-fiżiku tiegħu, imma bl-għajnejn tal-erf li mhux biss jaraw dak li huwa immedjat, imma jaslu biex jifhmu l-elem minn dak illi jidher. Kiekolli nirreferi għal xi ħaġa oħra simili li nsibu fil-kelma ta' Alla, nista' nirreferikom għal dak li jgħid San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin, fejn huwa jieħu is-salib ta' Kristu u jagħmel distinzjoni fil-mod ta' kif jiġi ddeċifrat mill-Kristjani, mill-Lut u mill-Pagani. Fil-fatt huwa jgħid li huwa skandlu għall-Lut, bluwa għall-Pagani, imma l dawk li jemnu għal qawwa ta' Alla
li bija huma jsalvaw. Ftit kliem l-istess ħaġa imma hija interpretata b'mod differenti. Bin Sirak jagħmel ukoll l-istess konsiderazzjoni sapjenzjali. Dak li l-bniedem jista' jasal li jqis bħala l-bluwa u d-djofija ta' Alla, dan fil-fatt huwa l-erf ta' Alla, bil-bosta aktar għaref mill-bnedmin. Dak li huwa djofija ta' Alla u aktar qawwi minna l-bnedmin. Bin Sirak jistqal li l-opri kollha ta' Alla iżommu bil-qawwa ta' kelmtu. Fuq kollox Alla jmexxi kollox skont ix-xewqa u r-rieda tiegħu. Il-valutazzjoni tiegħu mhix skont il-kriterji tagħna. Bil-konsegwenza li ħafna drabi aħna l-bnedmin nistgħu noħolqu strutturi li l-mulej innifsu jiġħad biwarrab. L-istorja mhix valutata skont dawn l-istrutturi għaliex jirrenduha storja ta' mewt u ta' dlam, ta' dnub u ta' tieħ ta' qalb. Mentri Alla ried li l-istorja tal-umanità tibqa' tkun storja ta' mħabba u fejn tidħol in-nuqqas ta' mħabba din tinbidel fi storja ta' fidwa u ta' salvazzjoni. Il-vers 24 jgħidilna kollox tnejn, wieħed il-maqlub tal-ieħor u m'għamel xejn bin-nieqes. Alla m'għamel xejn li mhux komplut fis-sens li għandu xi ħaġa nieqsa. Il-bniedem ġie maħsub u abbozzat minn Alla fil-perfezzjoni. Għaldaqstant din il-perfezzjoni u din il-milja ma tippermetti il-ħtieġa tal-ebda intervent ta' korrezzjoni jew tibdil. Il-bniedem jgħix ta' bniedem daqskemm ikun skont ir-rieda tal-ħallieq. Alla għamel lir-raġel u lill-mara wieħed għal waħda u waħda għal wieħed, l-oħra l-ieħor u l-ieħor għall-oħra. Meta l-bniedem jitlef din l-umanità tiegħu, jitlef saħansitra l-istess dawl u werf tar-raġuni. Mhux talli ma jiġix imdawwal aktar minn Alla, imma jitlef ukoll id-daw tal-intelligenza li għandu. Li l-bniedem tilef l-intelligenza kollha isir evidenti fl-inkapaċità li jara l-armonija tan-natura fid-differenzi tas-sessi. Din hija verità li llum issib min irid jiġħadha. Fil-vers ta' wara mbagħad ikompli l-awtur jgħid b'wieħed isaħħaħ it-tajjeb tal-ieħor u min se jiġba jħares lejn sebħu. Ftit kliem din hija stqarrija tal-armonija stupenda tal-opri ta' Alla. Wieħed jikkonferma l-preġji tal-oħra. Għaliex waqt li r-raġel jikkonferma l-preġi tal-mara, il-mara tikkonferma l-preġi tar-raġel. Mingħajr ir-raġel il-mara mhix mara, mingħajr il-mara ir-raġel mhux raġel. Min ser jiġba jammira l-armonija tal-opra ta' Alla li twassalna biex nikkontemplaw il-glorja tiegħu. Hija glorja infinita, dejjem ġdida. Hija glorja irraġunġibbli, imma li ssir u li tasal għadna f'dan il-kobor tan-natura tal-bniedem, raġel u mara. Il-bniedem jista' biss jispira ruħu minn din iż-żbuħija u minn din l-armonija, jew jarafha u jirrikonoxxija, jew inkella joħroġ il-barra minnha u jitbiet minnha. Dan huwa l-punt fundamentali tat-teoloġija biblika u għaldaqstant tal-antropoloġija tal-Iskrittura. Waqt li l-kultura klassika u l-kultura kontemporanja ħafna drabi hija l-eżaltazzjoni tal-wieħed, il-kelma ta' Alla hija l-eżaltazzjoni ta' tnejn li hija l-prinċipju lajn tal-komunjoni. Din hija ċ-ċavetta li tippermettilna ninterpretaw din il-kelma. Dan il-prinċipju tal-komunjoni jagħti viżibilità lill-kelma ta' Alla. Hekk jistqar l-awtur ta' Bin Sirak ftit qabel dan il-vers, fil-vers 15. Bi kliem il-mulej saru l-emejjel tiegħu. Li kiekollna nitraduċu blott letterali, nistgħu ngħidu fi kliem il-mulej jinsabu l-emejjel tiegħu. Hemm relazzjoni assoluta bejn il-kelma tiegħu u l-emejjel tiegħu. Hekk li mbagħad fil-vers 16 Bin Sirak fl-istess kapitlu jistqar ix-xemx iddawwal hi u tħares fuq kollox. Hekk b'sebħ il-mulej
u mimli xogħlu. Tassew illi kull ma aħna jagħti viżibilità lill-kelma ta' Alla. Mela allura dan it-test nistgħu insarfuh f'eżortazzjoni għalina għall-komunjoni u mhux għall-individwaliżmu, għall-autoreferenzjalità u għas-solitudni. Grazzi. Prosi ta' Monsignor Ġipriet dan il-ħsieb mirqum u profond li tajtna propri fuq is-suġġett li qegħdin nagħmlu din it-taħdida tagħna tal-lum. Grazzi ħafna. L-expertise tiegħek fil-Bibja naħseb kienu mod tajjeb ta' kif aħna wkoll nintroduċu l-kelliema li jmiss. Għaliex issa se nisimgħu lil Prof Jean Kallejaġus illi ser titkellem propju dwar il-konċipiment sal-ħlas. Ħanaraw il-proċess ukoll ħanaraw iż-sbuħija ta' dan il-proċess. Jina l-ewwel ħaġa unħossni verament onorata li qiegħda hawnhekk u speċjalment li ħanitkellem wara lecture bħal din fejn jiena meta kont studenta kienna religion konna nistudjaw fuq Bin Sirak ma qatt ma smajt qatt ma fimt il-sbuħija ta' dal-ktieb daqsillu. So grazzi ħafna. Jiena bin-naħa tiegħi jiena il-background tiegħi jiena tabiba. Gynecologist, ġifieri xogħli u li naħdem man-nisa u ħafna drabi meta jiġu għandi ikollhom xi diffikultà mas-saħħa tagħhom jew speċjalment għajmna xumbat speċjalizzajt anka fl-infertilità, ovvjament ikun hemm xi problemi biex ikunu jistgħu jinqabdu pregnant. Issa bħala xogħli wkoll, speċjalment l-aħħar snin iktar kont qiegħda fukata fuq hekk, jien ukoll nagħllem lill-istudenti, issa qed nikber naqra, allura ovvjament irrid ngħaddi n-knowledge tiegħi lil ħadd ieħor, ġifieri l-istudenti li nagħllem huma l-istudenti tal-mediċina u l-midwives, bekk anka truwek anka bdejt nikollabra anka kemm ma' Marija u kemm ma' Georgette, u jiena għalkemm ġifieri orrej dejjem studjajt fil-mediċina u fix-xjenza. U anka meta kont qed nagħmel PhD, anka ġifieri tutors tiegħi dejjem kienu xjentisti kemm Maltin kemm barranin. Minkejja whatever ir-reliġjon tagħhom, hija xorta xi ħaġa affaxxinanti li inti meta titwiled tarbija nduna li jien essaċ il-pazjenti jiġu ringrazzjawk ma jien ma nkun għamil xejn, jiena just edem, strument li dak il-ħin jekk pereżempju dana kellhom problema biex jinqabdu pregnant u jiena tajthom xi parir, jien just kont strument dak il-ħin biex stajt nejn imma jien ma nkun għamilt xejn fil-verità, ġifieri l-kobbor li inti meta għandek pregnancy, meta għandek tarbija li twildet, meta tifhem x'inhu għaddej, il-xjenza, tiddiskrivih, imma aħna ma nistgħux nagħmlu aħna ġifieri hemmhekk imbagħad tidħol bil-fors il-fidi li hemm xi ħadd li Alla li ovvjament qed imexxi dawn l-affarijiet u aħna għalhekk aħna differenti minn xulxin ma fl-istess ħin huwa l-miraklu tal-ħajja. Allura li ħanagħmel ġifieri biex ma nidħolx f'ħafna dettall ma fl-istess ħin ċertu affarijiet ċerti li tafhom, ma fl-istess ħin nixtieq nagħmel naqra highlights u spunti interessanti. Għax nistgħu nagħmlu kors ħieħ għaddejjin fuq l-embrioloġija, ġifieri l-istudju ta' kif tifforma tarbija. Mela hawnhekk għandkom intej xi tintaraw hawnhekk. Mela għandna l-isperm, daw u l-ovu, eżatt, ġifieri dak li jisu xemx hemmhekk, right? U fil-fatt għandna terminu aħna nużaw anke fil-mediċina u fl-embrioloġija li l-ovu, ġifieri li l-bajda naħa tal-mara tidrisa xemx u fil-fatt madwara li mhux qed jidher hawnhekk imma għax huwa f'dal każ ritratt meħud ħanajtek apposta, ma ikollok ngħidu l-korona radjata. Il-korona radjata like the radiant crown around the egg. Basically, hawnhekk li qed taraw, hija dik il-bajda waħda u mdawra bl-isperm li wieħed minnhom biss, il-winning sperm, right, li ħajrnexxielu jidħol. Dawk hemmhekk
iwaslu għal formazzjoni ta' persuna. Issa dik il-persuna, mek fil-moment tal-fertilizzazzjoni ġifiri, fil-konċepiment, dik il-persuna ovvjament għandha vjaġġ ta' 9 xhur, ta' min tkun naqra inqas ta' 9 xhur fil-ġuf, u mbagħad minn hemm titkompla l-ħajja tagħha ovvjament li barra mill-ġuf. Issa, xi ħaġa interessanti, right, li dina naf li Marija għalmet il-biology kważi naħseb lil ħafna nies, imma riċerka u tikkonferma li basically inti dik il-bajda ġifieri li fl-aħħar mill-aħħar, pereżempju format lilek il-format. Dik tkun ilha tiġi formata fil-verità, ġifieri aħna meta mara inqabdet ilha, il-bajda li tkun inqatet dakinhar tkun fil-verità ilha li format, ilha tistenna biex toħroġ mindu dik il-mara stess kienet għadha istess ġo fomma. Ġifieri mela ħantikom eżempju bija, mela jiena mela leg li ħarġet mbagħad iltaqet mal-isperm ta' ommi u ta' missieri, leg ta' ommi u l-isperm ta' missieri, ma dik il-bajda kienet ilha hemm tistenna biex toħroġ meta ommi kienet għadha fil-ġuf tan-nanna qabel ma biss twildet. Ġifieri hemmhekk jiġifieri inti il-pjan biex jiena huwa jien u mhux xi ħadd ieħor, mhux hija pereżempju u mhux uħti, ikun ilu ġej minn hemm. U xi jsir f'dak il-konċepiment u xi jsir f'dawk id-9 xhur għandhom impatt qawwi. Ġifieri għax aħna ħafna drabi ngħidu okej, inti wasalt fejn wasalt għax mor dik l-iskola u kellek dawk it-teachers u għaddejt minn dawk l-eżamijiet, ma fil-verità aħna programmati mhux biss minn meta konna din ġoġu fomna, imma programmati meta ommi kienet għadha ġoġu fomma. Ġifieri dak huwa fatt xjentifiku. Sewa, is-segejn min ikun qed jippjana u jipprogramma, ovvjament min ix-xjenza dika m'għandix risposta liha. Right? Ma anyway, ħaġa oħra li xtaq ngħidilkom dar ritratt huwa meħud minn każ dan użawhom biex nagħlmu l-istudenti tal-mediċina u scientists fuq IVF. Kif tafu, sortatament mhux kulħadd ikollu mod faċli li jinqabad pregnant. U jiena ġifieri naħdem ħafna ma' nisa ma' koppji li qed jippruvaw jinqabdu pregnant, ħafna minnhom fil-fatt anke teżi tiegħek kienet fuq nisa li jkun għadhom inkorrament jew li ma jistgħux jinqabdu. Daw meta pereżempju ovvjament aħna kif tafu f'dal-aħħar xhur u l-aħħar snin kien hemm ħafna kliem fuq abort u għax dak ġast ċelluli. Jiena f'qalbu ngħid min jaf xi iħossu dawk in-nisa li korrew. Għax inti huma qatt ma ltaqgħu mat-tarbija tagħhom hekk fiżikament, imma xorta kull birthday, kull meta ikun l-anniversarju ta' meta kien il-korrament għalihom xi ħaġa kbira. Nista' nassigurakom, ġifieri minn esperjenza din nista' nassigurakom. Anyway, ħankomplu ftit oħra. Mela, basically biex tifforma persuna, sewwa, ħafna nies aħna again meta nkunu żgħar nkunu malna toqgħod attenta jekk bdejt toħroġ ma' xi ħadd toqgħod attenta mal mhux tinqabad pregnant, ma meta mbagħad tiġi no, ovvjament mhux daqshekk dejjem faċli tinqabad pregnant. Għaliex? Għax inti mara, pereżempju dik il-bajda li qed naraw hemmhekk, dika jekk għandek mara li m'għandix problemi u ċiklu tagħha normali, dik il-bajda ħad tkun fertili biss darba fix-xahar għal 24 hours. Ġifieri sakemm jitwiedu tfal. Imma inti jekk għandek ċiklu ta' 28 days il-medja ta' nisa bejn 18 u 40, iċ-ċiklu ta' 28 days, inti fertili għal ġurnata waħda biss ta' 24 hours. Ġifieri biex imbagħad ovvjament irid ikun hemm sperm, irid ikun hemm sperm wieħed tajjeb li rnexxielu jidħol u mbagħad iffurmajt inti. Right, ġifieri m'intix hemm b'ċikka jew kombinazzjoni, huwa again dikka ix-xjenza ma tispjegahiex. Aħna l-istess li nagħmlu l-IVF, ġifieri inti tippretendi, inti f'IVF mela inti toħroġ dik il-bajda tagħmilha ġoddix, toħroġ l-isperm tagħmlu ġoddix u tlaqqaħħom. U tippretendi li kollha għandhom jinqabdu pregnant, kollha għandhom isiru embryon, ma jsirux. Għandek biss
28%, ġifieri under 30% li iwaslu għal tqala. Ġifieri again, għalfejn il-persuna, għalfejn jinedaw, sinjal li kien hemm xi ħaġa li, ridna nkunu hawnhekk. Anyway, mela, forsi wkoll forsi mhux daqshekk mitla mal-bioloġija jgħid ma kif il-bajda hi daqshekk kbira u l-ispermu daqshekk żgħir. Mela, ir-raġuni għax ovvjament il-konċepiment isir fil-mara, l-utru min qiegħed fil-mara u meta l-isperm u l-egg jiltaqgħu daka ħajkun fil-sistema riproduttiva tal-mara. Sakemm dak l-embrjoni jifforma, l-embrjon jifforma ma li l-isperm u l-egg jiltaqgħu. Sakemm dak l-embrjon jirnexxielu jasal, rajt dana mhux l-kemm ifforma, irrid jirnexxielu jasal sal-post propja ġol-utru biex issir dik ngħidu l-implantation biex jaqbad u mbagħad hemmhekk ikompli jikber. Mela, u by the way, ġifieri meta tagħmel IVF inti tista' biss tipprova tirreplika l-ewwel ftit ġranet ta' dak il-konċepiment għax imbagħad x'in-embrjon irid jimplantja dakka ma tistax tagħmlu ġol-laboratorju bil-fors irid ikun ġolhom. Mela, ir-raġuni għalfejn il-bajda daqshekk kbira li fiha ikollha l-food stores, ikollha letteralment isa supermarket sħiħ biex iservi ħalli l-embrjon sal-ewwel ġimgħa u nofs sakemm jirnexxielu jaqbad mal-utru, hemmhekk għandu n-nutrition kollu biex dal-embrjon ikun jista' jikber. U anke sakemm qed jivvjaġġa biex jaqbad mal-utru diġà ikun beda jikber. Fil-fatt issa ħanurikom naqra video. Mela dal-video u meħud minn IVF, ġifieri hawnhekk ħataraw id-dish fejn diġà hemm il-bajda u l-isperm diġà flimkien u malli daw jirtaqgħu, 50 sigħat jibdew jirreplikaw. Ġifieri dat nitkellmu l-ewwel ftit ġranet, ġifieri ħanaraw hekk għaż ġimgħa ma tkun għadha għaddiet. U diġà ħataraw sal-aħħar tal-ġimgħa diġà qed tara dak li jisna mdorrin naraw meta tara stampa ta' baby fl-utru. Mela, naw il-video. Mela, qegħdin taraw, mela minn ċellula waħda diġà għandna ġisċelloli. Alright, minn ġisċelloli dal-waqt 50 ieħor. Ħanaraw 4. Hawnhekk għadna 24 hours għadhom għaddew. Hawnhekk minn 4 ħajjiġu 8, hawnhekk wasanna qisu bejn day 2 day 3, alright? Minn 8 ħajjiġu 16 u minn 16 ħajjiġu 32, hemmhekk wasanna day 5 dal-waqt. U mbagħad sal-aħħar tal-day 5 ħajranġaw ruhom b'tali mod li daw ta' din-naħa ħajkomplu biex imbagħad jikbru fl-embrjon u dawk ta' mad-dawra ħajsiru dik ngħidu las-sekonda li tkun qiegħda ma' barra. Hawnhekk għadna 5 days. 5 days mill-konċepiment, ġifieri at this point il-mara għadha qasbis taf li pregnant. Għaliex għax inti mela kien hemm l-ovulation normalment għandek 14 days sakemm jiġi l-period u mbagħad jekk ma jiġix hemmhekk ħad tagħmel pregnancy test. Hawnhekk għadna 5 days mill-konċepiment, ġifieri għadha qasbis taf jekk ix pregnant jew le, u anke jekk tipprova tittestja mhux se tinduna. U diġà at that point għandek diġà dawk il-parti li ħassir diġà hi l-embryon, ġifieri dik ħadd kompli tikber biex isir l-embryon u dik ħadd tkun is-sekonda. U fil-fatt jekk nagħmel fast forward u mbagħad għal l-istampi li mdorrin naraw ta' meta tara baby ġol-utru, hemmhekk, right, għandek l-embryon, għandek is-sekonda u mbagħad il-bqija tas-sekonda ssir il-borża tal-baby. Dik kollha tkun ġejja minn hemm. Right? Jiġifieri inti li jiġri minn dak il-moment l-hemm u l-proċess biex ovvjament ikompli jikber, ikompli jiżviluppa, right? U ovvjament sal-aħħar mbagħad pereżempju hawnhekk qegħdin nitkellmu qegħdin about 12 weeks, ġifieri qegħdin 3 xhur. Minn illum il-ġurnata bit-teknoloġija anke tal-ultrasound anke tista' tara da shape anke ta' 6 ġimgħat, ġifieri hawnhekk kellna sinjura eżatt. Ovvjament tista' tgħidilna mill-esperjenza tagħha stess minn 6 ġimgħat lemma fil-verità anke jekk ma nkunux qed naraw diġà hija hemmhekk. Daqsxejn milestones importanti, kif tafu l-ewwel 3 xhur
huwa żmien li l-iktar li ninkwetaw minħabba korramenti, għax jista' jkun hemm xi bleeding, jiena kelli tija kienet tgħidli sort of l-ewwel ftit isek għandek xitla sakemm taqbad l-eruq. Allura r-riskju ta' korramenti huwa l-ewwel 3 xhur. Wara l-ewwel 3 xhur ħafna drabi mbagħad is-sekonda tkun b'saħħitha biżżejjed li min ir-riskju ta' korrament jonqos ħafna, mhux ngħid li m'hemmx, imma ir-riskju jonqos ħafna. U mbagħad ħafna drabi speċi meta jkun l-ewwel baby qisu sa 4 xhur tibda tħoss il-baby jiċċaqlaq u mbagħad jisek once li tinduna kif inhu dak iċċaqli, ovvjament mbagħad tibda tkun iktar aware. Ġifieri għalhekk ħafna nisa sa 5 xhur mbagħad ikunu kollha iħossu l-baby. U mbagħad ikomplu minn hemmhekk. Hemm argumenti ieħor li ġieli poġġu li alright, dana l-autonomija tal-baby, dana, inti waħdu ma jistax jgħix dal-baby, jisa kemm għadu flutru, ġifri ħafna mill-argumenti li kun hemm anke mħabba l-abort, li inti sa kemm għadu flutru m'għandux indipendenza. Mela ħanajdilkom storja. Mela ara, sissa aħna nitkellmu fil-kodba ta' xjenza bħala age of viability, ġifiri li jekk jitwilet il-baby jista' jgħix bħala 28 weeks. Issa din ila ħafna, ma hemmhekk kienu deċidew l-Ingliżi li 28 weeks u ħafna pajjiżi adottaw dik l-age. Fil-verità, Malta stess, anka meta konna għadna St. Luke's, ġifieri qed nitkellmu iktar minn 15 sen ilu, babies anka ta' 24 weeks kienu jitwildu, kien hemm l-SBU, dak iż-żmien issa sar l-NPICU u hemmhekk jitwildu. Issa, ovvjament, komplikazzjonijiet tista' jkollok tarbija ta' 40 weeks, ta' 9 xhur, li mbagħad anke titwieled ikollha komplikazzjonijiet. Ma għandkom din l-istorja, mela dana darba minnhom qed nagħti din lecture lill-medical students u qed ngħidulhom ara jiena ċerta li din age of viability issa trid tiġi revised, għalissa hemm interessi għalhekk għadha sort of on an international basis 28 weeks, imma din trid tiġi revised għax baby ta' 24 weeks jista' jgħix. U spiċajt il-lecture u jiġi fuq dal-ġuvni kien ħafna ikbar minni, iżgħar minni ma ikbar minni da, u għalli ħanajdlek xi ħaġa, għalli jiena, da medical student, għalli jiena, għalli kont twilit ta' 23 weeks. 23 weeks, għalli ovvjament kont l-SBU, għalli ma here I am, like, ġifiri da kellu dak iż-żmien 18 sena l-lum laħaq tabib, ġifiri issa, who are we? Eżatt. Ġifieri, anyway, dikka naqra eye-opener ukoll. Anyway, ħankompli ftit oħra. Mela, ovvjament, inti id-differenza, per eżempju, mela dal-baby li twilet ta' 24 weeks, baby li twilet ta' 28 weeks, ġifieri ta' 7 xhur, baby twilet ta' iktar, id-differenza li ħadd hija naqra fis-size, alright, u fil-maturità tal-organs. Ġifieri aħna per eżempju fil-mediċina nitkellmu li jekk per eżempju baby twieled qabel 8 xhur, hemmhekk ikun premature, hemmhekk anke ħajmur l-SBU, ħajkun nieħdu naqra wara 8 xhur fil-verità huwa ġast il-kobbor in size mbagħad. Ġifieri, sewwa. Rrid ngħidilkom xi ħaġa oħra interessanti, ġifieri kif nista' nibqa' għaddejja ma' naqra affarijiet li forsi anka fil-biology u sort of common knowledge mhux daqshekk common, allura naqra interesting facts. Fuq il-chimerism, mela, ġieli smajtu l-kelma kajmera? Kajmera. Eżatt, prosit. Mela, kajmera huwa fil-mitoloġija Griega naħseb, mhux naħseb Griega. Inti il-kajmera kien annimal, fantaxxjenza, whatever, tal-fantaxxjenza, eżatt, li kien ikollu pereżempju ġisem tal-jun, u mbagħad bil-ġwiena, u mbagħad kien ikollu tejl ta' dragun, insomma, dak huwa kajmera. Issa, chimerism, mela di again huwa inna nafuha imma ma tantx nenfasizzaw fuqha fil-verità. Mela, ħlief issa se ngħidilkom għalfejn l-aħħar hemm ħafna interess fuqha. Mela, l-om meta hi tkun bit-tarbija fiha, ġifieri mill-mument tal-implantation, ġifieri qed ngħidu isu around the time meta tkun taf li pregnant, ġifieri l-implantation bewet ieħor tikkonċidi jisumma 2 weeks wara fertilization, ġifieri meta tagħmel pregnancy test diġà l-embryon diġà jgħid maqbud sew mal-utru. Tajjeb? Mela,
once li ħanerġaw naqra l-istampa taw. Mela, once li saret l-implantation ġifiri l-embryon fetu mbagħad waqabat mal-utru, aħna għandna s-sekonda. U s-sekonda edemmek, għax inti ikun hemm l-ossiġnu għaddej, għax ovvjament l-baby fil-utru ma jistax huwa nifs, l-ossiġnu li tkun qed tieħulhom ħajgħaddem is-sekonda l-baby, il-carbon dioxide ġifieri l-arja l-ħażina tkun qed tmur lura lejlhom biex imbagħad toħroġ, hemmhekk ikunu għaddejjin anke nutrients, right? Issa apparti minn hekk imma ikunu wkoll għaddejjin ċelloli, ġifieri ċelloli literalment, DNA mill-baby għall-ant l-om. U probabbli anka mill-om għall-ant baby, għall-baby, ġifieri imma li hu żgur ċelloli min-naħa tal-fetu, min-naħa tal-embryon, ikunu għaddejjin lejlhom. Tantu hekk li meta mbagħad it-tarbija titwielet, right, ġifieri mbagħad hemmhekk ovvjament jinqata' l-kurdun toħroġ is-sekonda, fl-om anke jekk jgħaddu snin kbar wara, xorti tibqa' ġor fiha ċelloli tat-tarbija tagħha. Issa, dik tiġri wkoll, ġifieri kif tinsewx mill-bidu tal-konċepiment. Ġifieri anke jekk dak il-tqala spiċċat f'korrament, jew spiċċat f'abort, jew il-mara stess qasbis kienet indunat li pregnant tajli kif. Max kien hemm implantation u mbagħad ġi l-period mill-ewwel hemm ħasbet li hu l-period u kien fil-verità korrament. Tkun early pregnancy l qasbis ma tkun indunat. U mbagħad isiru testa d-dem fejn inti specific li tfittex għal din ngħidula free fetal DNA ngħidula. Inti tista' ssib dawk iċ-ċelloli. U l-ewwel kienu ndunaw bihom kienu, għax inti ovvjament jiena bħala mara, id-DNA tiegħi tkun għandha ċertu karatteristika li turi inni mara, ngħidula XX. Jekk jien fija sabu xi ċelluli fid-dem ta' XY, sewwa hemmhekk eżatt. Issa kieku jien kelli tifel, kelli baby boy, hemmhekk ħankun naf ngħid okej ġi minn hemm. Jekk jien xi darba kont pregnant u korrejt u ma kontx naf fis-sess tal-baby biex kien għandu kmieni, imma mbagħad sabuli ċelluli li kienu ta' boj, mela hemmhekk ifisser li jiena, u dawk tibqa' ġorhom miegħek. Ġifieri inti fil-verità, il-mammi tagħkom għadha ġor fiha id-DNA tagħkom u probabbli imma għadha s'issa mhix ċara, probabbli intom stess iġġorru fiha d-DNA tagħha. U dak huwa l-chimerism u l-chimerism. Issa dal-aħħar ukoll reġa' għamlu aċċettament fuqha għax sabu li mela, jekk inti pregnant bl-ewwel baby, allura għandek iċ-ċelluli ftit miċ-ċelluli tiegħu. U mbagħad irġajt pregnant bit-tieni baby, xi ċelluli minn dal-baby jistgħu jgħaddu għand dal-baby. Allura insomma dak qajjem naqra ċertu interess ukoll. Issa, nista' nibqa' għaddejja ħafna, imma ħan nikkonkludi hawnhekk. Namlu fast forward għad delivery, il-delivery kieku anka u Giorgetta min hija għandha ħafna esperjenza twellet il-babies ukoll, u hemmhekk nistgħu niftu ħafna ma naħseb qed ninduna li sar daqsxejn ħin mela ħanieqaf hawnhekk, ħanieqaf daqsxejn hawn. Forsi qegħdin wondering daw l-istampi minn fejn ġejjin u rejtkom din. Danna kien ir-raġuni għalfejn bdejt nikkollabora ma' Marija. Dana kien ktieb li meta tifla tiegħi stess, sewwa jien fi żmien meta insomma bdiet għaddejja liġi tal-IVF u bdew l-ewwel każijiet tal-IVF Mater Dei, kont naħdem hemmhekk. U t-tifla kienet għadha żgħira, għandi tifla llum għandha 15, u dejjem tisma' nitkellem fuq embryos u IVF, tipo tajli ma tipo x'inhu ma daw. U kienet għadha żgħira biex nispjega ċertu affarijiet. Allura bdejna jisu proġett letteralment li mbagħad kif wassal għal ktieb l-istorja tal-embryon kif jifforma. U dawk fil-verità huma jiena kont tipo ngħidilha sort of delivery ma kontx nispjegalha eżatt, ma ngħidilha ħajibda vjaġġ ieħor. U dak kien jisu l-artistic impression tagħha. Anyway, ħari għafaw, right, grazzi ħafna tal-attenzjoni u grazzi tal-istedina. Thank you. Tajjeb, proset, esperienza sabiħa, kena vjaġġ
Sabiħ ħafna. Nistidinkom issa kemm int prof u anke il-Monsinjur tiġu hawnhekk ħalli nagħmlu forsi l-aħħar sessjoni ta' mistoqsijiet. Pereżempju jiena nixtieq nistaqsi xi ħaġa lill-profs. Inti semmejt li il-bajda tkun diġà flom tistenna biex toħroġ. Allura, kif jista' ikun hemm okkażjonijiet fejn l-om ma tkunx tista' ikollha tfal? Jiġifieri jekk inti diġà hemm il-ħajja trid tipprova toħroġ ġo fik, ma nafx tistax. Mela, hemm ħafna raġunijiet, però ħanaqsamhom fi 3 kategoriji. Mela, jista' jkun hemm problemi min-naħa tal-mara li għalkemm hemm dawk il-bajt jistennew ma għal xi raġun ma jistgħux joħorġu. Jew għalkemm qegħdin hemm, pereżempju dil-mara diet minn ċertu trattament, bħal pereżempju ħadet chemotherapy, li allura għalkemm qegħdin hemm ma daw il-bajt sfortunatament ma jistgħux jiffertilizzaw. Mela daka kważi 40% ta' koppji li ma jistax ikollhom pregnancy tkun ngħidulha female factor, ġifieri jkun hemm problema minħata tal-mara. Jistgħu jkunu wkoll problemi oħrajn bħal pereżempju l-utru ikollu xi problema fih l-istruttura tiegħu. Jekk allura ma jkunx jista' jaqbad sew l-embryon. Dak 40%. Imbagħad għandek 40% oħra fejn il-problema ġej minħata tar-raġel. U dik hija naqra figura xokkanti għax sa ftit ilu konna naħsbu jisu dejjem tor tal-mara. Fil-verità għandek 40% fejn hi problema tar-irġiel. U qed naraw ħafna każijiet ta' irġiel għadhom żgħar li bħalma fil-mara nitkellmu fuq menopawża jew forsi jidħlu fil-menopawża kmieni. U hemm tinduna ikollha jaraw pereżempju l-period ma jibqax jiġi. Fil-każ tal-irġiel ma jindunawx daw li jkollhom premature ngħidula andropause, ma jindunawx. Jindunaw biss x'in jiġu mbagħad biex jibdew jiffurmaw familja u ssib li hemm problema minn dak il-għat. Ġifieri jisu qegħdin ħanajtek jixjieħu qabel iż-żmien min-naħa tas-sistema riproduttiva għax huma jkunu jidhru kompletament normali. Dik qed narawha tiżdied, ġifieri mhux Malta biss ġifieri b'mod internazzjonali. U hemm ħafna riċerka dejjem biex nipprovaw nifhmu għal xiex, jekk hux l-ambjent, jekk hux qed niklu, jekk hux l-istress. U mbagħad għandek 20% l-oħra li tkun unexplained, ġifieri ma tafx. Ġifieri kollox it-testijiet li għandna s'issa ħanajtek fil-mediċina kollox jgħaddu minnu u jibqa' ma jiġix. U dak huma naħseb jerġa' l-iktar li jinkwetawna għax ma tkunx taf se toffrilu. Jiena nistudinkom ukoll li kemm lill-Monsinjor ġifieri anke lill-Prof jekk għandkom xi mistoqsijiet li tixtiequ tagħmlu, hemm forsi nistgħu nużaw. Qegħdin nużaw il-mikrofonu għaliex qegħdin nirrekordjaw ukoll. Ma jinfurtax. Dejjem tisma' nies l-ewwel net ħafna kif qed inti miscarriages isiru in the first trimester. Issa dari kien hemm dik il-mit li titħarrekx, tagħmilx exercise, tiġrix, issifirx għax inkella titilfu. Iżid hemm jew le u do most miscarriages happen because there is something wrong in the chromosomal build-up jew għax forsi waqajt jew hekk. Mela mistoqsija tajba ħafna jien fil-fatt il-PhD tiegħi kien fuq miscarriages. U li nista' ngħidlek ara kważi one-fifth, ġifieri 20% bej 20% u 25% ta' miscarriages li jsiru fl-ewwel trimester sewwa huma minħabba problema fil-kromosomi. Ġifieri mhux għax l-om ikollha problema jew il-missier ikollu problema, ma meta daw jiltaqgħu. Dana bħal meta jiena ħriġt u taritni karozza kien hemm inċident. Dana meta iltaqgħu kien hemm bħal inċident u ma bedix jifforma sew. Allura bin-nutru fih jisu quality control system li jekk qed jara li l-affarijiet mhux qed jiżviluppaw sew, jisu jieqaf jinvesti f'dik it-tqala. Dik jiġifieri hija xi ħaġa li tiġri u kif qed ngħidu tal-inqas 20-25% jiġru mħabba fek. Ġifieri ma jkunx kif ngħidlek min-naħa tal-om min-naħa tal-missier huwa purely l-embryon li ma jkomplix u allura jieqaf hemmhekk. U dak ikun il-miscarriage. Issa, mbagħad ħajkollok
il-każijiet l-oħra fejn ma tkunx taf għal xiex. Issa jista' jkun ma tkunx taf għal xiex għax ma lħaqx it-testjajtu, jista' jkun ma tkunx taf għal xiex għax il-mara ma kienet taf li pregnant. Nista' ngħidlek imbagħad il-problemi seri huma meta mara jkollha korrament fuq korrament fuq korrament, dak li niġu recurrent miscarriage. Jiġifieri hemmhekk imbagħad tibda tissuspetta li iva jista' jkun li hemm problema, pereżempju problema fid-demm, jew hemm problema min-naħa tar-raġel. Hemmhekk imbagħad fejn tiġi investigata iktar. Dawk mhumiex il-maġġoranza, nkun onesta, xort hemm ħafna, ġifieri fil-fatt teżisti l-ispar stess recurrent miscarriage clinic. Ġifieri x'anka waħda wkoll daqsab wara. Imma mhumiex il-maġġoranza tal-korramenti dawk. Issa, fuq il-mistoqsija l-oħra fuq safar, eċċetera, fil-verità le tista' inti once li kien hemm implantation natura hija b'saħħitha biżżejjed li mhux se tagħmel differenza. Forsi tista' tniżel ftit il-mikrofon. Ma nafx hawn xi mistoqsija oħra. Però jiena sa dan it-tant għandi mistoqsija għall-Arċipriet. Li titlaq ukoll mill-video li ppreżentajt int li din konna din naraw xi ħaġa artifiċjali u x'hekk kienet qiegħda, però fl-istess ħin il-qawwa li hemm ġaċċello li hija xi ħaġa meraviljuża. Artifiċjali fis-sens għax qed taraw imma ġust tosserva ġifieri dik hija just video. Fis-sens mhux għax żidna xi ħaġa min-naħa tal-laboratorju biex issir. Ovvjament, bħal dik ħassir kieku mhux qed tagħmilha f'IVF ħassir fis-sistema riproduttiva tal-mara. Jiġifieri bl-IVF dak li rajna jseħħ barra qed iseħħ. Eżatt. Anzi aħna qed nippruvaw nimmimikjaw, ġifieri fil-verità probabbli qed isir b'mod even better, imma li nistgħu naslu aħna qed naraw hemmhekk. Imma waħedhom iċ-ċelloli qed jibxu ġifieri bħalma waħedna aħna ffurmajn. Meta naraw fenomeni bħal dawn Arċipriet, forsi aħna u ħadd pjaċir il-prof fil-bidu semmit illi jiġu jgħidulek proset hemm inti tgħid tisma'. Hemm xi ħadd mhux jien hemm xi ħadd. Forsi nistgħu nisiltu xi siltiet mill-Bibja fejn juri l-kobor ukoll. Forsi llum it-teknoloġija tgħin ukoll, imma forsi jekk anke fl-antik il-meravilja tat-twelid naħseb kienet dejjem xi ħaġa illi timpressjonek. Forsi mill-istess mill-kelma tallek fejn joħroġ il-qawwa diġà binsirak kollox 2-2. Ġifieri ma fejn toħroġ il-qawwa fil-kelma talla f'dan il-proċess li jkun qed isir? Jiena naħseb illi il-kelma talla turina biċ-ċar kemm dawn il-popli, partikolarment il-poplu ludi li kien jispira ruħu minn dawn il-popli tal-Vant jerġa', kellhom meravilja quddiem il-ħajja. Għaliex il-kelma talla, il-kitbiet tal-iskrittura jirrevelawna biċ-ċar biex ngħidu hekk is-seħer quddiem dak kollu li llum ġie skopert u xek mill-mediċina u mix-xjenza. X'in il-professur kienet qiegħda titkellem dwar il-fatt li fl-om jibqa' ħjiel tat-tifel u tat-tifla u anke l-aħwa. Hawnhekk għandna il-pedament sewwa fiżiku bioloġiku ta' dik li huma relazzjonijiet bejn l-om u l-ulied, bejn il-missier u l-ulied, bejn l-aħwa. U allura kemm hija ħaġa kbira illi dak li x-xjenza għamlet evidenti dawn il-popli kienu diġà qegħdin jiskopruhom u jaslu għal dan il-erf. Kiekollna aħna risiltu xi kitbiet li għandna s-salf titinqas mill-allat għamiltu bis-seb u l-ġmiel żejjintu. Il-bniedem kien dejjem meqjus bħala il-meravilja tal-meravilji kollha li jagħmel il-ħallieq. Anke fejn il-profeta jitkellem fuq il-fatt li naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja. Dejjem hemm din l-idea illi il-ħajja hija meravilja kbira
u li aħna maħna fotokopji ta' ħadd aktar imma kull bniedem huwa uniku. U allura il-kelma ta' Alla verament timxi pass qabel ix-xjenza fis-sens li diġà tħeġġeġ il-qalbna u issaħħarna quddiem din il-meravilja li jimbagħad tiġi mfissra u speċifikata fil-mediċina u fix-xjenza. Għaldaqstant dak li għamilna l-lejla verament jikkomplimentaw li xulxejn għaliex waqt li aħna konna dejn imsaħrejn naraw quddiem għajnejna dak li jseħħ u li forsi aħna maħniex konxi minnu għax mhux evidenti, il-kelma ta' Alla tagħmilulna evidenti b'mod ieħor turina il-kobor tal-bniedem, il-ħajja li kif smajna fil-bidu hija don u kemm Alla verament imexxi bl-erf tiegħu dan il-proċess tal-ħajja. Semmejt il-kwistjoni tas-salm hija meta inti semmejt is-salm meta fuq il-pala ta' jdejja naqqaxtek. Il-fatt li inti semmejt illi il-bajda li ħriġt minna jien mhux sempliċement kienet fommi, ma kienet fil-buż nanna. Ġifieri hemmhekk verament joħroġ U fil-fatt, kebda issa again fil-mediċina kulħadd hekk tipo isemmi dir kelma epigenetics, ġifieri mhux ġast il-ġenetika ma l-epigenetics, ma dik ġejja minn hemm. U kif għad inti ġifieri inti il-relazzjonijiet, il-bond, li għaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Fil-verità, aħna fix-xjenza ġast inti qed tajt hija vera, imma kienet hemm il-ħin kollu. Ma nafx hawn xi ħadd ieħor li jixtieq jagħmel mistoqsija, aħna fil-każ nibdew nagħlqu jidher li forsi Marija tixtieq tikkommenta Rita. All right. Id-diskors tantu profond ta' xanna żewġ ejjun li jiftulek orizzonti kbar u tuna l-insight biex nifmu l-ħolqien. Għax aħna l-ħolqien ikkalpestajnieh il-ħolqien. Aħna nħarsu lejn il-ġebel u nħarsu lejn ir-ġiet u ma nħarsux lejn ix-xemx tiela. Jew nara żerrija qed nibbet kemm aħna boloħ li l-ħolqien ma nagħtux kasu. Mdawrin bih maħniex nibżgħu għalih. Rridu nibżgħu għall-ħolqien, dak huwa don kbir li tagħna Alla. X'aħna mifxulin fuqna nfusna wisq. Jien dak nirringrazzjawkom ħafna, jiġifieri dan issa impoġġuh fuq il-website tad-dar fuq il-Facebook ħalli in-nies minn ma setax jiġi nafu li hawn ħafna affarijiet għaddejjin, nafu li tista' tkun ma tolqotx mal-ewwel imma tal-in profond speċjalment taż-żgħar għal rajjes għal kulħadd li nkunu nafu aħna minn ġejjin u l-kobor tagħna nirrispettaw lil nfusna. Aħna twelidna biex ngħixu għal dejjem. U mhux ħammutu daqshekk isna għandna dak is-sens ta' negattività. Il-mewt hija passaġġ. Jiġifieri jekk jien ngħix maquda mal-Alla, maquda mal-ħolqien, il-passaġġ jiena niddependi minn Alla, jien kieku ma jkunx Alla minix jien. Jiġifieri din ir-relazzjoni, din hemm relazzjoni oħra mal-ħallieq hija essenzjali. Allura naraf kemm iħobbni, allura nirrispetta anki il-liġi ħelwa li tani, isma, tikdibx. Jiġifieri ħanaħraw negattiv, imbagħad għandna l-beatitudnijiet. U nimxu minn id-dinja stat f'dawn ir-relazzjonijiet ma' qudejn Alla, mal-ħolqien ma' xulxejn minn hawn ngħaddu għall-ġenna, għall-glorja tal-ġenna. Imma dan proċess irid nimxi mhux bis-surface inħares rrid ninżil fil-fond. Alla jħaseb iċkejt għażel xebba ta' 15-il sena. Kemm seta' kien ikbar. Imma tant kienu ma il-Alla jħobbuh li malli il-Alla tant kienu jħobbuh li malli għamlilhom il-proposta. Kienu jafu li Alla jħobbuhom. Għalulu iva. Imma baqgħu dejjem lejt motiv ta' ma huma kabru lilhom infushom mhux jien inkabbar lili nnifsi.
Imma nimxi malla il-kabbarniju. Nimxi miegħu xi trid mulej, xi trid. Meta nagħmel li jrid jien nola, jien nikber, jien nisbieħ. Imbagħad inħalli fidek. Ara imxew il-ħajja tagħhom dejjem lejt dejjem moħbija. Rifaħhom u fl-aħħar. Hekk jarfa' lilna. Aħna dik iridu niskopruha. Mhux jien nerfa' lili nnifsi, mhux jien. Imma u jerfani, u kemm jizba li jerfani ju, mhux nerfa' lili nnifsi. Thank you, Maria. Peress li il-recording ħaj jiġi wkoll ippubblikat fuq Facebook, tajjeb illi naqraw il-messaġġ tal-isqof, peress li ma setax ikun magħna, u l-isqof għalinna hekk, qatt ma jkun biżejjed li niċċelebraw il-ħajja. Il-ħajja hi l-ikbar rigal li nistgħu nirċievu mingħand il-Ħallieq, u għalhekk ma jistax ikun hemm ċelebrazzjoni akbar mill-festa lil-ħajja. Alla jagħtina l-ħajja bħala rigal kbir biex ingawduha, inħarsuha u ntejbuha. Sfortunatament, uħud minna li rċivejna dan ir-rigal kbir, inqisu lilna nfusna prioritarji tal-ħajja u ma niddejqux niddisponu minna u neqirduha. Dan huwa dak li jiġri kull darba li ma nirrispettawx il-ħajja sa mit-tnissil tagħha u kull meta naħsbu biex intemmuha qabel it-tmiem naturali tagħha. L-istess jiġri meta l-uliet jiġu traskurati minħabba x-xogħol u l-arriviżmu tal-ġenituri, meta l-adolescenti jiġu mitluqa għal rashom minħabba n-nuqqas ta' preparazzjoni tal-edukaturi u l-adulti meta iż-żgħażagħ jiġu mdaħla fid-djun kbar minħabba l-ispekulazzjoni ta' min irid jistana dejjem aktar. Meta l-adulti ma jibqalhomx ħin għal xulxin minħabba x-xogħol u l-ħajja jgħixuha mingħajr ma jgawduha. Meta l-anzjani wara snin ta' ħidma u sagrifiċċji jiġu pparkjati fid-djar għax meqjusa bħala xkiel. Tiċċelebra l-ħajja ifisser tittieħed minn Ġesu li jqajjem lit-tfajla ta' Ġajru, li jerfa' għal ħajja lil-liben l-armla ta' Najn, li jidritta l-mara l-milwija, li jagħti dinjità lil kull bniedem li jiltaqa' miegħu u jqajjem lil Lażru mill-mewt ta' dejjem. Jalla din il-laqgħa ġenerali annwali tkompli tikkontribwixxi l-impenn tal-Knisja Awċija favur kull bniedem, minn ċellula inviżibbli u minn vijabbli sal-anzjanità. Nirringrazzjakom mill-qalb tal-ħidma tagħkom relevanti aktar minn qatt qabel. Mela dak kien il-ħsieb tal-isqof u b'dan il-ħsieb niġu fit-tmiem ukoll dina il-taħdita informattiva illi kellna u kienet tassew informattiva. Grazzi lil kelliema ewlenin tagħna illi verament tawna fuq xi xnaħsbu u sejrin noħorġu minn hawnhekk ħafna ħjar milli tħallna. U dan huwa grazzi għalikom, komplu ħadmu għax għandkom missjoni kbira x'tagħmlu. Jiena naħseb illi dak li intom qegħdin tagħmlu qegħdin tgħinu sabiex aħna nkomplu napprezzaw il-kelma talla u anke il-ħajja. Grazzi lil Dar Giuseppa De Bono tax-xogħol kbir illi tagħmlu, grazzi lil Ġan Paul illi wkoll ħassieb illi jkun nistgħu nirrekordjaw din, grazzi lil Anawim, lil membri kollha illi intom verament taħdmu forsi fiskiet għal ħajja u grazzi lilkom illi kontu hawnhekk preżenti. Il-jum il-ħajja it-tajjeb li kulħadd. Sa dan it-tant għandna xi ħaġa wkoll biex nikluha. Grazzi ħafna u l-lejl it-tajjeb.